Is-sibt filgħaxija x-Shadow Minister għall-Affarijiet Barranin Beppe Fenekadami flimkien ma' Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Galja poġġew xematu fjuri quddiem l-Ambaxxata Russa wara l-mewt ta' Aleksej Navalny illi ħasdet lil pajjiżi kollha Ewropej u lilin. Il-kap tal-Oppożizzjoni Russa miet fil-ħabs aktar kmieni din il-ġimgħa biċ-ċirkustanzi tal-mewt tiegħu għadhom dubjużi ferm. Permezz ta' post fuq il-medja soċjali Beppe Fenekadami u Beppe Galja qalu li Navalny mhux sempliċiment fil-ħabs iżda miet waqt il-ġrida tiegħu biex l-oppożizzjoni ma tkunx imsikta u għaliex kien favur id-demokrazija. Għaldaqstant f'kummenti ma' Net News ix-Shadow Minister Beppe Fenekadami qal li dan huwa mument importanti għaliex Aleksej Navalny ta' ħajtu bilan il-poplu Russu ikollu futur aħjar. Huwa importanti li f'dan il-mument il-komunità internazzjonali, il-kol kemm aħna, kull wieħed waħda minna nibqgħu niftakru fil-dak li għamel għandi Aleksej Navalny, però fuq kollox nikkommettu ruħna biex naraw li dak li beda Aleksej Navalny ma jintemx. Aleksej Navalny taħajtu biex il-poplu Russu ikollu futur aħjar. Intant huma qalu li issa huwa d-dover tad-dinja kollha illi tara li Aleksej Navalny ma jintesa qatt.